إمام شامدرو سلطان Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. L-unsejrin namlu qdisa tal-Madonna l-imqazza Verġni Marija, u t-tama qaddisa. Slim għalik, Verġni Marija, tama tal-insara kollha, li tgħin lil dawk li qataw qalbhom u tħares bajn taħnina lejn daw kollha li jirrikorru għandek. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb, ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nisqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li ngħadni b'ħafna bil-ħsieb bil-klim bil-emin, bil-ħallej dmirijieti, ħtijatijaj, bil-ikbar ħtijatijaj. Għalek nitlob li l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġu l-qaddisin kollha u lilkom ħut li titolbu għalija lil-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, nitolbu l-Uddisja b'suffraġġju tal-Mejjed Viktor Sultana. U Alla inti tatina li nqimu lill-Verġni mqazza Marija bħala it-tama qaddisa fil-ħnina tiegħek għatina li bit-talbu l-għajnuna tagħha aħna nittamaw dejjem fil-ħwejjeġ tas-sema. Waqt li bil-għaqal kollu naqdu dmirijiet tagħna f'din id-dinja u niksbu meta jasal il-waqt dak li issa nittamaw għalih u nemmnu li għad niksbuh b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Huma jannu l-kantiku ta' Mosè u l-kantiku tal-ħaruf. Qarim il-ktib tal-Apokalissi ta' San Ġwanni Apostlu. Jiena Ġwanni rajt fis-sema sinjal ieħor kbir u tal-għaġeb. 7 anġeli li kellhom 7 kastigi dawk tal-aħħar li bihom kellha tintemm il-korla ta' Alla. U rajt bħal baħar tal-ħġieġ imħallat bin-nar. U weqfin fuq il-baħar tal-ħġieġ rajt lil dawk li kienu ħarġu rebbieħa fuq il-bima fuq ġbijata bin-numru ta' isima. B'ċetri ta' Alla fidejhom huma jannu l-kantiku ta' Mosè, il-qaddej ta' Alla u l-kantiku tal-ħaruf u jgħidu: Gbaru tal-għaġeb l-mejjel tiegħek, mulej Alla li tista' kollox. Ġusti u veri triqat tiegħek, Sultan tal-ġnus. Min mulej ma jibżax minnek u ma jsebbaħx lill-ismek għax int waħdek qaddis, il-ġnies kollha jiġu u jinxteħtu qudiemek għax il-ġudizzi tiegħek inti wrejthom. Il-kelma tal-mulej. Assalmi responsorjali nwieġbu: Gbaru tal-għaġeb l-mejjel tiegħek mulej Alla li tista' kollox. Gbaru tal-għaġeb l-mejjel tiegħek mulej Alla li tista' kollox. Għannu l-mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb. Ġibitlu r-rebħa l-eminija tiegħu u d-driħ imqaddes tiegħu flimkien. Gbaru tal-għaġeb l-mejjel tiegħek mulej Alla li tista' kollox. Għarra fil-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Fajnejn il-ġnus wera l-ġustizzja tiegħu. Ftakar fit-tiba u l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael. Flimkien, gbaru tal-għaġeb l-mejjel tiegħek mulej Alla li tista' kollox. U jrijet il-baħar u kull ma fih, id-dinja u kull ma jammar fija. U ħajċafxbu ix-xmajjar idejhom u l-muntanji flimkien jgħajtu bil-ferħ. Flimkien, gbaru tal-għaġeb l-mejjel tiegħek mulej Alla li tista' kollox.
قدام المولية الجاي بش يعمل حق من الأرض ويعمل حق من الدنيا بالجستيسيا ومن البوبلي بالسوا فلمكين كبار وتلاجب لميل تيك مولاي الله لتستا كلش يكجبكم من قوموا بالوفقة هاليلويا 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 ابقى في ديك الموت يا المولاي وينا نعطيك الكورونا تالحياة هاليلويا هاليلويا هاليلويا. المولاي معكم. قارئ من الإفانجيليو skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: jixtħu idejkom fuqkom u jippersegwitawkom, jagħtukom f'idejn il-mexxejja tas-sinagoga u jitfawkom il-ħabs u jeħdukom quddiem slaten u gvernaturi minħabba f'ismi. Dan ikun jiswilkom biex tistgħu tagħtu xhieda. U żommu sewwa f'moħħkom toqgħodux taħsbu minn qabel kif sejrin tiddefendu ruħkom għax jien nagħtikom kliem werf li kull min ikun kontra tagħkom ma jkunx jista' jqafli jew imerih. U anke jittradukom saħansitra l-ġenituri tagħkom u ħudkom u qrabatkom u ħbiebkom u l-xi wħud minnhom joqtluhom u kulħadd isir jabgħodkom minħabba f'ismi. Imma xara waħda minn raskom ma tintilifx. Jekk tibqgħu sħaħ sal-aħħar, issalvaw irwieħkom. Il-kelma tal-mulej. Namlu sib qasir fuq il-Vanġelu. Mela eżis is-segret f'din is-silta insibuh fl-aħħar net. X'qalilna Ġesu? Jekk tibqgħu sħaħ sal-aħħar, issalvaw ħajjitkom. Issa hu fid-dbattijiet tagħna faċli li naqtaw qalbna u forsi anke inċedu. Imma faċli wkoll li nagħmlu ħafna mistoqsijiet fuq Alla nnifsu u dawn ikunu tassew waqtiet ta' prova li juru x'hemm fil-qalb tagħna. U allura Ġesu għalhekk din is-silta li titkellem fuq il-persekuzzjoni tad-dixxipli ifakkarna li min jibqa' sħiħ jiġifieri min ma jċedix isalva. U allura għalhekk ħut għandna bżonn mena li f'dawn iċ-ċirkustanzi nitolbu lil Alla. Għaliex? Għax mit-talb tiġi l-għajnuna li tant ikonna bżonn f'waqtiet tqal bħal dawn. Fil-ħajja tagħna hemm l-inżul u t-tluħ. Imma Kristu għalilna tibżgħu xejn, taqtawx qalbkom ejjew għandi. U jien inserraħkom u jien infarraġkom u jien nagħtikom il-paċi. Ma nagħtilkomx kif tagħtiha d-dinja għalilna Ġesu. Il-paċi intija jien. Allura kemm għandna bżonn eżis li l-mulej infittxuh u nippruvaw insibuh u x'ħin insibuh ma nkunux irridu ninqataw minnu. Għaliex? Għax huwa il-bniedem Alla li jagħtina dak li għandna bżonn. U allura tiġi s-sentenza qalb ta' Ġesu. F'min se nafda? Jien sa nafda fik. U din il-ġagolatorja tajjeb li ngħidu ilu anke matul il-ġurnata u f'kull ċirkustanza tal-ħajja tagħna, speċjalment meta tiġi xi ġurnata bid-diffikultà. Qalb ta' Ġesu, jien nafda fik. Jien nafdak. Naf li tista' tagħtini għax int kapaċi tagħtini. U naf li minn tixħatala għajnejk għal dak li qed nitolbok. Għax taqdirni
وتمشيني أنت بالوقفة. F'dan iż-żmien qasir li għandna, Alla huwa dejjem preżenti fl-imħabba tiegħu li jsalva. Anki issa huwa jaqaf magħna bil-għajnuna tiegħu, għalhekk ejjew resqu l qudiemu dawna it-talbiet tagħna u ngħidulu mulej isma'na. Sabiex il-Knisja tara fiġġarrab il-persekuzzjonijiet minn żmien għal ieħor iqumu kontra tagħha, infarġa mill-wedit ta' Kristu li jibqa' magħha sal-aħħar ta' żminijiet nitolbu. Sabiex li l-immiġrajiet koroħ tal-ħajja il-bnedmin jilmħu flit Talla li jsalva d-dinja nitolbu. Sabiex dawk li huma persegwitati minħabba l-femit tagħhom jibqgħu ċerti li jidbatija ta' issa għad tissarraf futur aħjar nitolbu. Sabiex aħna li nħossuna sħaħ fil-fidi narfu ngħinu lil dawk ħutna li qegħdin iħossuhom dgħajfa nitolbu. U fl-aħħar nett nagħmlu t-talba personali tagħna. O Alla li tmexxi ġrajietna wetta l-ħidma tagħna għall bini tas-saltna tiegħek fid-dinja sa ma jseħħa l-kollox bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-inbit ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna, umli u niedma qudiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni mulej meħżuniti widnu btiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Il-amulej it-talb tal-poplu tiegħek flimkien mal-offerti li ġablek għas-sakrifiċċju biex bit-talb tal-Verġni Marija omm ibnek ebda xewqa ma tkun għal xejn u kull talba tiġi milquha bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li nagħtu ġieħ bit-tifħir kollu tagħna lilek mulej Missier Qaddis li tajt lil Ġesu Kristu ħalli jkun l-awtur tas-salvazzjoni għall bnedmin kollha u tajthom lill-Verġni Marija bħala eżempju tat-tama tas-sema. Għaliex il-qaddejja umli tiegħek fik għadet it-tama kollha tagħha hija waqfet bit-tama ma' bin il-bniedem li ħabbru l-profeti u li jinislitu bil-fidi. Hija bimħabba kbira qdietu bil-ħidma tagħha u sarethom il-ħajjin kollha. Hija l-aqwa u l-ogħla frott tal-fidwa. Hija wkoll oħt l-ulied kollha ta' Adam li huma mexxin
lejn il-ħelsin sħiħ tagħhom iħarsu lejja bħala s-sinjal ta' mażgura u ta' faraġġ sa ma jasal il-jum il-mulej fis-sebħ kollu tiegħu. Għalhekk nissibu mal-qtajja tal-anġli u b'ferħ kbir infaħruk u intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Smet l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Sanna fil-ola tas-smewit. Birek minn ġej f'isem il-mulej fil-ola tas-smewit. Qaddis tas-sew inti mulej jistħollok it-tifħir tal-ħolqien kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu Sidna bil-qawwa tal-Ispiritu Santu inti tagħti l-ħajja kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mintlu x-xemsa nżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek miċ-ċokon tagħna nitolbuk. Qaddishom bl-Ispiritu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-dem ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bik-mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan għall-misteru. Għaxu fil-lejli fih ingħata għalina ħajl ħobs. Radlek il-ħajr birek qasam tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok u nadurak. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, radlek il-ħajr birek tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu bixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi, mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok. Dan hu l-misteru tal-fidi, salvana into salvatur ta' dinja, bis-salib u l-qawmin tiegħek inti bdejtna. Għalhekk mulej aħna nagħmlu dan tifkira tal-passjoni li bijebnek fdina u tal-qawmin mitlu glorjus tiegħu fis-sema. Aħna li din nistennew nittamaw it-tieni miġja tiegħu braddi l-ħajr nofrulek dan is-sagrifiċċju ħajju qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Għarraf fija l-vittima li bis-sagrifiċċju tagħha terġa' tħabbibna miegħek. Għamel aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek nintlew bl-Ispirtu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li għamil minna offerta li tibqa' dejjem qudiemek biex nkun nistgħu niksbu l-wirt mal-mażulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp żewġa, ma' San Ġwan Battista, mal-Apostoli Marti Glorjużi tiegħek, mal-qaddisin kollha, ma' San Ġorġ Preka li kif nittama jidħlu dejjem għalina qudiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja, il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-Ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa' bit-tieba talb u xewqa ta' dil-familja li inti tinġabar madwarek. Qader mis-sirħanin
lilu li dek kolla kull fejn jinsabu waqqadhom jekk il-koll. Ħenna l-ħutna mejtin, għal dawk li ħallew dil-ħajja fis-sewa tiegħek, daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll għad naslu biex nitaxqu għal dejjem bis-seb tiegħek bi Kristu Sidna li bih titfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Alla tagħna missierna, missier li jħobbna, missier li għadirna fin-nuqqasijiet tagħna, missier li lest li jenna għalhekk bil-fiduċja u bil-fidi ejjew nitolbuh bl-istess talba li għallimna huwa stess ngħidu flimkien. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna da kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil mnoħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nitqarblu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda għal ħnina tiegħek tkun għalija il-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Dan huwa Kristu, il-ħaruf talla li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal-ħajja ta' dejjem. Cristo,
Nieqfa ngħidu ringrazzjament ta' wara tqarbin. Ikun imbirek Alla, birek l-isem imqaddes tiegħu, birek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, birek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb imazza tiegħu, birek id-dem għażis tiegħu, birek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, birek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek kbirhom Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, birek it-tloħ glorjus tagħha f'sema, birek l-isem ta' Marija Verġini Uom, birek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, birek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu nitolbu. Issa li tqarbilna bis-sagramenti tas-salvazzjoni u tal-fidi, fiċ-ċokontan nitolbuk mulej, biex aħna li nqimu bid-devozzjoni kollha lil Verġni Marija, Om it-tama, ikun jistħilna sem magħha fl-imħabba ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Infaħru lil Marija, tal-Alla u tal-bnedmin, nula li zbaħanja bil-feta qlub safi Marija Mħanina. Għanna nitolbuk għallimna dejjem iżjed tawlilek inħobbuk. Morru fil-paċi ta' Kristu.